L-Awtorità tal-Ippjanar se tiffinanzja proġetti li se jsiru mill-Kunsill Lokali fi 3 lokalitajiet. Fil-lokalità ta' Birkirkara se jsir xogħol ta' tisbieħ fiż-żona tal-wied ta' Birkirkara u fis-swieq se jsir xogħol ta' tisbieħ fil-ġnien Effek Sebejjer. Filwaqt li fix-Xara Għawdex se jsir xogħol ta' pavimentar madwar il-Kappella ta' San Anton Abbati. Biex isiru dawn il-proġetti l-Awtorità tal-Ippjanar qed talloka ma' 631,000 euro. Flus li l-Awtorità ġabret minn tariffi minn fuq l-iżviluppaturi, kif spjega ċ-Chairman Eżekuttiv Johan Buttigieg. Żvilupp li ma jkunx ipprovda biżżejjed parking provision fil-iżvilupp tiegħu. Allura ovvjament ħajkollu impatt fuq il-madwar ta' dik l-erja partikolari fejn jkun ġie approvat dak il-permess partikolari. Jew inkella billi l-awtorità fil-proċess tal-approvazzjoni tal-permess tal-iżvilupp tqis li minħabba li da se jkollu xi forma ta' impatt iġġiel lill-iżviluppatur joħroġ ammont ta' flus li ovvjament għandu x'jaqsam mal-lokalità. Fl-aħħar sena l-Awtorità tal-Ippjanar għaddiet mal-1,200,000 euro li ntużaw biex 13 il-Kunsill Lokali jagħmlu proġetti biex jitgawdew mill-pubbliku. U Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri uriet l-impenn tagħha biex sa Jannar li ġej ikun hemm kriterji ġodda biex l-Awtorità tkun tista' talloka aktar fondi li jgħinu lill-Kunsilli Lokali. Hemm ukoll il-kwestjoni li daħlet regularization tal-bini fis-seħħ ukoll fil-ġimgħat li għaddew li se jkun sors ieħor ta' inkam għall-Awtorità tal-Ippjanar u parti minn dan l-inkam ukoll se npoġġuh fil-UIF ħalli nkunu nistgħu jkollna aktar fondi available. Dan f'impenn ieħor biex mill-iżvilupp fil-pajjiż tgawdi wkoll il-komunità.